Bdiet ir-riġenerazzjoni fiż-żona industrijali ta' Ħalluqa b'investiment ta' 5 miljun euro. Din ir-riġenerazzjoni se jgawdu minnha 120 negozju żgħir u medju. F'konferenza tal-aħbarijiet fiż-żona ġie spjegat kif ma' 850 triq se tingħata wiċċ ġdid u se jsir ukoll xogħol ta' pavimentar. Apparti minn hekk se jiġi assigurat li ż-żona jkollha dwal aħjar flimkien ma' tabelli fit-toroq. Il-Ministru għall-Industrija Silvio Xkembri spjega kif din ir-riġenerazzjoni hija waħda holistika, hekk kif se tara wkoll il-bini ta' substation ġdida u spazju ta' parkeġġ, flimkien ma' bini ta' 210 metru kwadru ta' spazju ġdid tan-negozji li se jsaħħaħ il-kapaċità tagħhom. Il-Ministru sqar kif dawn ix-xogħlijiet huma frott ta' gvern li huwa viċin għall bżonnijiet tan-negozji żgħar u medji. Dan huwa gvern li jwettaq dak li jwiegħed. Ftit ta' xhur ilu kont jietaw fl-istess żona fejn qed li għall-ewwel darba wara 40 sena din iż-żona ħanaraw li niddedikaw ir-riżorsi li hemm bżonn sabiex tiġi riġenerata. Dedikajna l fuq minn 5 miljun euro sabiex eventwalment kif nistgħu naraw ix-xogħol issa beda mhux biss biex nirranġaw it-toroq li ilhom ma jsiru l fuq minn 40 sena ġewwa ż-żona industrijali ta' Ħalluqa, iżda wkoll noħolqu spazji ġodda ta' żona industrijali u jsir l-embellishment. Silvio Xkembri tenna li l-impenn tal-gvern huwa li jkompli jaċċerta l-futur tal-familji tan-negozji simili billi jinvesti sabiex itejjeb il-kundizzjonijiet ta' dawn in-negozji. Din ir-riġenerazzjoni hija parti mill-programm ta' investimenti infrastrutturali industrijali ta' 470 miljun euro.